Fir-rapport Autumn Economic Forecast il-Kummissjoni Ewropea kixfet il-pjan tal-Gvern li wara l-elezzjoni ġenerali jerġgħu lill-kontijiet tal-enerġija. Raġuni ewlenija għal dan huwa n-nuqqas ta' investimenti li sar fl-enerġija. Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali l-Partit Nazzjonalista wiegħed li b'Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru, Gvern Nazzjonalista jvara proġett ta' wind farms fil-baħar mal-20 mil il barra mill-kosta. Weda li ma nżammitx u li konsegwenza tek Malta spiċċat fl-aħħar post tal-ġenerazzjoni tal-enerġija minn sorsi alternattivi. Illum in-negozju u l-industrija taħallsu t-tieni l-ola kontijiet fl-Unjoni Ewropea fil-waqt li l-familji qed iħallsu t-tielet l-ola kontijiet fl-Ewropa. Total ta' 25% aktar għoljin mill-medja ta' żona euro. Il-Partit Nazzjonalista ilu jwiet li jala il-Power Station tal-Marsa sa' mis-sena 1987, iżda din il-weda ma nżammitx bħal ma nżammitx il-weda li tagħlaq fl-2011 u li konsegwenza tek pajjiżna spiċċa jħallas multi kbar. L-interconnector li sewa lil pajjiż mal-200 miljun euro m'għandux data ta' meta ser jibda jaħdem fil-waqt li l-Ena Malta bħalissa għandha dejn ta' aktar minn 800 miljun euro. Fl-aħħar 5 snin il-Gvern iddeċieda li jbiddel il-politika tiegħu dwar l-enerġija u minn flok power station li taħdem bil-gass bena power station li taħdem bl-aktar żejt li jniġġes. Għal dan kollu l-pajjiż spiċċa jħallas 160 miljun euro fil-waqt li residenti tal-madwar il-power station ta' Dilimara spiċċaw ħallsu b'saħħithom għall-għażla ħażina li jkollna power station li taħdem bil-heavy fuel oil. Fl-istess ħin matul din il-leġislatura, il-pajjiż kellu jiffaċċja perjodi sħaħ mingħajr provvista tal-elettriku bl-aħħar waħda maġġuri tkun dik ta' ġimgħa qabel il-milied.